Xi nies jgħidu għaliex ma nużawx il-kelma antika. Għaliex ma bqajniex nużaw dik tlifnija u qed nużaw kelma jnaf mit-Taljani u mill-Ingliż. Inkun qed nagħmluha mhux biskop inkun nagħmlu mhux għal xejn, ma tantx hemm lussu fil-lingwa. Jiġifieri meta flok mara tqila jgħidu mara pregnant, pereżempju. Bas bindek qasam li jisaxħarni għal-ġajta. Li interessani għal dil-bidla kontinwa li hemm fil-kliem li għandek flok ħarqa, il-ħarqa saret nepi, li tarbija saret baby, li l-qabla jew il-majstra saret il-midwife, li li tredda li tarbija saret t-breastfeedja jew xejdu tija breast daw l-affarijiet. Tija breast. Għalli daw li l-om, il-kelma om, tissir mother, hemmhekk f'dawk iċrigi, ġifieri waħda li twellet u x'nafjena. Issa, ikun hemm min qed jisma'na żgur ikun hemm min jgħid imma hekk qed nitilfu l-kliem, il-lingwa qed neqirduha. U ħaġa oħra li inti ma tissottoskrivi għalihom daw tip ta' stqarrijiet. Assolutament. Tħossom mhux nostalġiċi. Mhux jifhmu l-kwadru kollu, ġifieri m'għandekx kapriċċ meta tiddaħħal kelma qed tagħmilha biex timla xi ta' vojt. Ġifieri, għal xi raġuni Loki tinħossuha ma taqdinix il-kelma Loki. U ridna kelma oħra. Mux għamilna, ovvjament, isselifna mill-Inglis. Għalix l-Inglis, mux il-Finlandis. Ma raġuni tofi. U għadna toilet. Ġifri jien jek najt ħammur sa' toilet f'kuntest formali, okej. Najt ħammur sa' Loki, le. Kien hemm moment li kienet aċċettabbli ħammur sa' Loki. Fis-sens f'kuntest, le, fil-ħajja tal-wejza hemm ħafna affarijiet li huma fermar li huma aċċettabbli sewwa. Le, fil-ħajja ta' nies li jappartjenu għal din iċ-ċivilizzazzjoni tal-lum. Jekk kellekx Loki rridu nibdew, ma kellekx. Sewa, ġaħlu s li għandek Loki. Mux hekk, u mux jelt nimmorru l-botu. Mux hekk. Li kollok Loki komunali tal-kerreja, per eżempju. Parti li Loki ġifiri kien tal-rejjetu. Bħala f'naffarijiet li bdew minn hemm. Imbagħad meta l-bniedem beda jsir rew ukoll, beda jkollu l-Loki tiegħu, huwa l-wieħed ngħid tlieta. Ma ġifieri daħal biraħt l-ulet ngħidu di bidla li seħħet dal-aħħar hu. Qabel kont tagħmelu. Kif tara ma kif tara li sejjer din il-mixja tagħna lejn il-lingwa tħoss li qegħdin intejbu, qegħdin nitilfu il-fakultà li nitkellmu ma ovvjament. Kif qed tara sejra l-istorja? Qed nitilfu il-kliem jew il-fakultà li nitkellmu? Naħseb il-fakultà li nikkomunikaw forsi. Blosset li taffariet differenti u dawk huma. Milli maħna nibdew. Għax nitkellmu bil-fors bil-fom, u ġek. Le. Le? Le. Per eżempju, jini affaxxinali li la darba naġġornaw id-dizzjonarju tal-Malti rridu ma tkellem inżidu wkoll tikteb fuq Messenger jew WhatsApp u ġek. Ek jgħidu ġifieri aħna konna ngħidu tiċċettja. Ħankellmek Messenger. Aħna qabel konna nżamm tiċċettja intilfet inqata' ġifieri. Issa ħankellmek, ħankellmek. Qabel kienet tajt kelma ma dak li jkun, issa saret tfisser tikteb, tibgħat GIFs, tibgħat emojis, da kollha huma modi ta' komunikazzjoni ju. Sewwa. Anka ħanara xetli, per eżempju. Ija, proset. ħanara xetli. Tejt, ġifieri anka tejt, mhux biss titkellem. Ħanara xetli. Da? U tara. U tara, mhux ħad nisma' xetli. Ġifieri inti diġà tajt ħanara xetli. Jew nkellmek fuq il-WhatsApp, jew nkellmek bes SMS, jew kellimni Messenger, eċetera. Mela, ħalli nara nipprova naqadhom flimkien kemm jista' jkun. Sewwa. Diffiċli. Mela, aħna kultant ninsew li bħal kull ħaġa ħajja, il-ħajjin jiċċaqalqu. Mela, jekk il-lingwa hija ħajja, ħadd iċċaqla, ħadd inbidel. Għandek din lingwa hija xmara l-ħin kollu għaddejja, l-ħin kollu tinbidel, il-ħin kollu. U bħġili kollok xaħat li jaqbad barmil minna, u jgħid għamil dizzjonarju. U mela li jkun ġabar il-lingwa jkun ġabar zik. Jew jiprofa jina f'tank kbir, xorta, m'għandekx ċans, m'hemmx ċans tiġbora. Għalfej dak iċ-ċans ma jeżistix. Għax il-ħin kollu tinbidel.
Malli joħroġ id-dizzjonarju, anzi ħafna qabel ma joħroġ. L-għonet diffiċli ħafna tiġbor il-kliem kollu. Kif konet ngħidu ġifieri il-kliem. Għandek il-kliem għaddej fil-familji pereżempju, il-kliem idiosinkratiku, il-kliem fost il-maħbubin, kif tistab dak kollu? Jekk pereżempju aħna dan niftakar meta kważi konna ngħidu it-sitz. Ma nafx minn fej iżik ġibnija, imma it-toast jekk ma ridniex mill-toaster dik li jitla l-fuq imma mill-sandwich toaster kan ngħidu għamilli toast bit-sitz. Ma nafx m'għandix idea minn fejn, imma m'għandix dubju li kulħadd b'xi mod fil-familji fiċ-ċiriki tiegħu għandu dal-kliem. Kważi kull grupp ta' ħbieb ikollu l-kliem tiegħu biex ifisser jinnaf xi ħadd mazza jew jinnaf dawar id-diskors, jew it-tfal l-iskola jaqalgħu laqam lill-allima. Ġifieri hemmhekk għandek din logħba għaddejja. Tista' tkun kelma li teżisti, kelma avventata. Infakkartni verb da semmejnieh ġifieri li jużawh mal-Malti. Nippreservaw anke l-Ministri hekk, nippreservaw il-lingwa Maltija. U jien nibda tipo nkollet titnaqsam l-lapes ma naqsmux imma għax inti x'tippreserva. Xi tippreserva ġifieri, iżommu fl-istat oriġinali tiegħu hux. Meta tippreservajna f'xi fossila, f'xi mużew. Jew tippreserva l-ikel. Għandha konserva. Ġifieri, ma l-lingwa tal-preserv jew. Ġifieri, xi tippreserva għandek di xmara għaddejja. Jekk ħanaqbad barmil ilma minna, ħajġi ilma qiegħed. Ġifieri, il-lingwa jekk irridu insaħħuha, dak li jridu jgħidu aktar x'il-Ministri, jridu jinvestu fiha. Sewa. Ma jistax ikollok il-Gvern Malti, l-awtoritajiet li ma jużawx il-Malti. Ma jistax ikollok il-President itik bajro, mhux ngħid pinna bajro, u jkun hemm miktub President of Malta fuqha. Ma jistax ikun ikollok Ministru qed iniedi kampanja u il-posters ta' wara jkunu kollha bl-Ingliż u l-kampanja jkun jisimha bl-Ingliż. Ma jistax ikun il-websites tal-Ministeri kollha bl-Ingliż kważi, forsi nduru xerba minnhom bl-Ingliż. Jekk ma jużax il-Gvern Malti, ma mhux qed nitkellem f'sens biex inkun ċara, il-Gvern assolutament. Jekk ma jużawx l-awtoritajiet, min ħajjużah il-Malti? Il-Gvern taż-Zimbabwe, min ħajjużah? Mela, biex nifhem ukoll tajjeb mhux qed ngħid nużaw il-Malti u ma nużawx l-Ingliż, għax ħafna drabi wkoll hawn Malti jsu jekk mhux ħmar felu bil-fors tipo jew mhux qed ngħid hekk assolutament, ġifieri. Għandek dal-fenomenu fil-proċess tal-bidla tal-lingwa, inti ma tidħu kelma mill-lingwa oħra, tadatta. Għanna ħafna minnu, per il-pocket. Il-pocket ma jfissirx il-boot. Jfisser għal-Malti mux għal-lawċin, insomma, x-lawċin ma jużawix pocket. Jfisser pencil case. Sewa. Jgħidu l-spostament. Li inti taqbat il-kelma, imma t-tifsira, titfaq la t-tifsir li trid inti. Ġili sejħu pseudo-angliċizmi, ġiviri inti qed taqbad kelma mill-Ingliż u ta' parsi Ingliża. Per eżempju, jinaf b'ħafna pajjiżi Ewropej jużaw kelma smoking, jew bit-Taljan lo smoking, biex ifissru mhux it-tipjib, imma biex ifissru il-libsa twila, insomma, ġifieri. Dik kif ġiet, kif waslet dik? Kif ġiet tal-pocket li minn boots, jew jien naf jien waħda li toġobni ħafna hija il-very good. Il-very good, illa kemm tajba, il-very good. Ġifieri li minn frażi very good, bil-Malti tik. Bil-plural, mux jisir nom il-very good, bil-plural u xek il-very good, zumma. Il-very good. Għalija, ta'mel very good. Għaw min daw, ħaris li ma nafx naqbat najt. Snobbizmu jew jgħid, ma t-etnar u l-lingwa, t-netkelmu la Malti u laqqas Inglis, nista' nifmu tal-argument, pero jien ħares leħ minn perspettiva oħra. Ġviri, li kikun għafu iktar l-istorja tal-lingwa, nifmu li dawn huma l-iktar proċessi komuni. U organiċi. Ġifri l-karozza, meta nużaw il-kelma karozza. Karozza kelma li nsibuha f'dizzjonarji ta' 200-250 sen ilu, imma mhux bis-sens ta' karozza tal-lum. Kienet il-karozza u xekk il-karrozzin, eċetera. Bdinni l-tifsira. Ġifiri, dik daħlet mit-Taljan. Kemm hemm kliem li bdilhom it-tifsira, nkunu nibdu tifsira. Apparti li hemm minnhom, ġifiri li ġraw dal-aħħar, ġifiri mazza. Għaliex mazza u mhux martell u mhux tnalja. U minn bdija, ġviri, u kif infirxet. Kif tista' tweġibhom daw? U għaliex xaħat kattiv. U għalfej mazza taħseb? Li tisaqsi. Le, għalfej taħseb mazza. Fis-sens għalfej xaġa li tikdaqqa u s-samrek spiex ta'? Laj daqqa ta' mazza? Għal-grazzja talla le, bro. Jinġiri, ħadsu bajja. Tu daqqa. Tipo u għal-ola livell ta' uġi. Daqqa li tista' tieħu. Da kemm mhux it-tajrek tal-linja ma. Daqqa ta' trakk.
Anke daw l-ispessjonijiet. Ġviri għax rajta u tatek daqqa talla. Jew fija daqqa. Ma fija daqqa, allura inti il-mazza, jitiġi. Il-mazza, għax wara kollok xaqsam maħħa. Tħallik taħt. Tħallik stampat. Segu. Solvini. Teorija tijaj, ma nafx. Daw. Nistaw noqdu sejrenek u kullħat jorf teorija differenti, l-huma interessanti ħafna. Ma jiġvi għalix aħdar kattiv. Għafej aħdar kattiv. U bl-Inglis green u xaħat inesperjenzat u. Jow green with envy u koll għandek li. Jista' jkollok eżatt, ġivi xaħat t-tjejr. U għalek id dizzjonari ma jistawx il umana, ġivi kollha dejja. L-lingwa kollu tiġġedded. U da diskors allarmist fuq il-Malti għajt jispiċċa eċetera. Ma għandhomx idea x'qed jgħidu. Il-Malti ħaj jisimaw anka ċerti tfal, għanna rakkonta tfal, ma tfal kelmu bl-Inglis biss. Nafu ħafna tfal li mbagħad ma tibdew jitfarfru. Speċjalment fis-sin tas-sekondarji, mbagħad jqelbu għal-Malti, jew fis-six form, eċetera. Għal numru ta' raġunijiet, insomma. Imma il-lingwa ħin kollu tiġġedded, il-ħin kollu. U żgħażagħ huma l-mutur ewlieni ta' dil-bidla. Għax jippruvaw jinażlu minn ta' qabilhom fil-mod kif jagħmlu xarhom, fil-mod kif jilbsu, x'naf jiena, u anke lingwistikament irridu jinqataw. U jibdew jagħmlu dan. Ħammut, ejja minn hemm, taqla l-art, mawx. Taqla l-art tajba. Mawx. Anka il-frażijiet. Ħażin aġeb, hija. U issa saret ħażin mewt saret mewt. Oħra malla u talla fuq kollox. Malla, U talla. talla iħin kollu. Mela, tlaqna?